Min meta l-Gvern qabad waqqaf l-iskemi ta' parkeġġ għar-residenti f'Taslima, in-Naxxar u l-Belt, il-kunsilli lokali f'dawn il-lokalitajiet qatt ma semgħu xejn iktar mingħand il-Gvern. Iktar minn hekk jirriżulta li l-Gvern ma għamel xejn biex isolvi l-problema tal-parkeġġ fiż-żoni differenti u għalhekk it-tneħħija tar-Residential Parking Scheme ma solvit xejn u ħolqot iktar problemi għar-residenti. F'kummenti lil dan l-istazzjon is-Sindku tal-Belt Valletta Alexej Dingley ikkwota rapport maħruġ mill-GRTU li jgħid li waħda mid-diffikultajiet li sabu l-ħwienet fil-Belt Valletta kienet in-nuqqas ta' parkeġġ. Presidenti baqgħu gergru s-sitwazzjoni marret komplet tmur għall-ar, fil-fatt anke iktar għax qalu l-ħwienet ukoll dal-Christmas qalu li għalkemm is-CVA ġiet sostatej, xorta dak li ma sabx parking fil-belt. Il-problema xorta għadem, jekk mhux iktar gravat issa. F'Taslima is-CVA kienet se tiġi introdotta mill-Kunsill qabel ma l-Gvern qabad u waqqaf il-proċess kollu. Is-Sindku ta' Taslima Anthony Kirkop għalli dan affettwa il-kummerċ fil-lokalità. Konna se implementawa, ġifieri il-Ministeru kien irtira dak id-dritt. Però dejjem tibqa' li Taslima hija diffiċli biex wieħed jipparkja u ovvjament dak ikollu r-riżultat fuq l-ammont ta' kummerċ li jsir fil-lokalità bla dubju. Fin-Naxxar l-iskema ta' parkeġġ waqfet lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet, Marija Fatima Dagwara, Sindku tan-Naxxar, tgħidilna li l-Kunsill għadu qed jistenna mingħand Transport Malta biex tittieħed deċiżjoni fuq x'se jsir. Ilna wieħed li Trajran kellu jieqa on the 23rd of December, which obviously naħseb issa nisimgħu issa mit-Transport Malta x'ħajamlu ma jagħmlux. Kellna però dik-kilba kien hemm laqgħa ma' ta' Transport Malta żgur before Christmas fejn kienu qalu mela nistennew il-żmien jiġi skadut ta' Trajran. Intom ibbatulna all complaints li tirċievu, aħna ħan niġibu l-complaints li aħna personali biex imbagħad wara jingħalaq id-data awtomatikament naraw whether to remain as it is or we have to change. Wara d-deċiżjoni tal-Gvern li waqqaf dawn l-iskemi ta' parkeġġ, tkellem ukoll il-kelliem għall-Oppożizzjoni dwar it-trasport Tony Bezzina li qal l-fatt li Ministru tat Trasport qabad u neħħa l-iskemi ta' parkeġġ f'numru ta' lokalitajiet f'Malta għajjem tħassib kbir u xejn ma jawgura tajjeb għal konsilli lokali li suppost qegħdin hemm biex it-tmexxija tal-lokalità tkun fidejn ir-residenti stess li huma jafu x'inhuma l-bżonnijiet tal-lokalità.